Tħabbret il-mowt ta' Jonathan Cardona, ex-kap eżekuttiv tal-Eni Malta u ta' Residenza Malta, fost irwoli oħrajn u miet feta żgħira wara li għal din l-aħħar sena kien marat bil-kanċer. Bejn l-2021 u l-2023 Cardona okkupa l-ogħla pożizzjoni fl-Eni Malta waqt li fl-aħħar żmien kien ukoll kap eżekuttiv ta' Residenza Malta. Qabel dan Cardona kien ukoll il-persuna responsabbli laħa il-programm ta' ċittadinanza b'investiment u kien ukoll ix-xerpa tal-Prim Ministru fil-Kunsill Ewropew. Fost dawk li sellmu lil Jonathan Cardona kien hemm il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela li qal li Cardona kien strumentali bil-ħidma tiegħu minn wara l-kwinti biex il-Partit Laburista jirbaħ il-fiduċja tal-poplu fl-2013. Mitlub jirreaġixxi minn One News titwara l-aħbar tal-mewt il-Prim Ministru Robert Abela stqal li Cardona għamel ġid f'kull kariga li serva għal ġid tal-pajjiż. Jonathan serva bħala xerpa tiegħi, kien l-ewwel xerpa li kelli, ġifieri kien l-ewwel rappreżentant dirett tiegħi fil-Kunsill Ewropew. U ħabib intimu tiegħi għadni kif żortu propju ftit tal-jimilu, x'kienet aħbar li xxukjatna kompletament, mhux għax ma konniex qed nistennewha. Però kien persuna li tant tagħmel ġid f'kull kariga li serva fiha, ġifieri kemm fl-aħħar kariga li kienet jokkupa bħalissa fil-karigi preċedenti, fuq kollox kien bniedem li tista' titħaddet miegħu, kellu insight fuq kollox, fuq x'qed jiġri fuq livell Ewropew u internazzjonali fil-lokal, stajt taqsam ħsieb miegħu u kien bniedem wieħed mill-iktar persuni intelligenti li qatt iltqajt magħhom, umli, ċajtier, ferrieħi. Sellem ukoll il-memorja tiegħu l-ex Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat li qal li Jonathan kien wieħed mill-aktar nies intelligenti li kien jaf u li kien isib il-pożittiv kollox. Anke l-Partit Laburista sellem il-memorja ta' Cardona fejn qal li kien attivist ħabriki li dejjem ħadem qatih fih danu għal snin twal se jaħlu bħala persuna dedikata ħafna u professjonali f'xogħlu waqt li dejjem wettaq b'suċċess l-impenji li kien fdat bihom f'isem One News. Nagħtu l-kondoljanzi lill-familja u l-qraba ta' Jonathan Cardona.